mill-iskrittura li kienu jħallu barra triq b'rispett lejn din il-kelma. U rispett lejn din il-kelma nixtieqkom anke l-umiltà leha nuruh anke l-mod kif aħna nżommu l-Bibja fid-dar. Il-Bibja mhijiex ktieb biex tkun hemm fil-librerija. Il-Bibja mhux posta f'bookshelf. Il-Bibja l-kelma ta' Alla tkun miftuħa b'mod prominenti fid-dar, xema qudiema, il-post fejn jiġborna nitolbu, il-post fejn Alla jkellimna. U rridu nxandru anke b'ċerta biża' sistijaj. Ma jkollniex il-biża' li nkunu kritikati fid-dinja tal-lum. Ma jkollniex il-biża' li ma nkunux mifhumajn. Ma noqgħodux nibżu minn sejdu fuqna xi nxandruha kif inhi. Ma noqgħodux nibżgħu xi drabi sfortunatament anke fil-Knisja xi jkun hemm minn ċertu affarijiet li tinterpretom mod ħażin u mhux kif tinterpretom il-Knisja stess. Ma nibżgħux nxandruha kif inhi. Ma nibżgħux nxandruha anke quddiem dinja li ostili għall-kelma ta' Alla li tittirrifjuta din il-kelma. Aħna nibqgħu nxandruha għaliex din il-kelma bħala żerriegħa għandha l-qawwa li tagħti il-frott fiha nfisha. Però nxandruha mingħajr biża' umana, mingħajr rispett uman, però nxandruha fil-biża' ta' Alla. Jiġifieri din hija ġawra prezzjuża lill-mulej tagħna l-kelma tiegħu li allura maħna ma rridux noffendu l-mulej, ma rridux noqsuh billi nitradixxu din il-kelma. Billi jew ma nxandruhiex jew kien nxandruha inqassu minna dak li qablilna. Carmen tajdlek grazzi ħafna Father Hayden tat-talim ċar li tispjegalna. Mbagħad għandna messaġġ fejn qed isaqsik xi ġifieri li jekk ma temminx fix-xitan ma tkunx qed temmen fil-kelma ta' Alla għax ma fimx eżatt jekk jogħġbok. Grazzi u l-paċi miegħek. Sempliċi ħafna. Il-kelma ta' Alla turina il-verità. X'verità turina żistijej? Il-kelma ta' Alla ma turanix verità xjentifika. Imma turina il-verità li għandha x'taqsam ma' salvazzjoni tal-bniedem. Ħa nispjega ftit. Il-kelma ta' Alla ma tgħidilniex kif Alla ħalaq. Jekk fil-Bibja nipprova nsib mod xjentifiku kif Alla ħalaq m'inhiex ħansibu. Però l-kelma ta' Alla turini l-fatt li Alla ħalaq. Tajjeb, mela l-verità hija verità ta' fidi u mhijiex verità ta' xjenza. Issa, fil-verità tal-fidi li l-kelma ta' Alla turina per eżempju li Alla jħobb il-bniedem, li Alla huwa Trinità, li Ġesu huwa l-Ibn ta' Alla inkarnat, ir-realtà tal-Ispirtu Santu, ir-realtà tal-Knisja. Turina wkoll il-verità tar-realtà tal-eżistenza ta' Satana. Ix-xitan mhux invenzjoni tal-Knisja. Il-kelma ta' Alla hija xhieda tal-eżistenza tax-xitan. Jekk ma nemmnux li xitan jeżisti, maħniex nemmnu l-kelma ta' Alla. Sempliċi daqshekk dak li tifisser. Jekk ma nemmnux li xitan jeżisti, ma nemmnux fil-kelma ta' Alla. U mhux min joqgħod iġebbet id-diskors u jilab u joqgħod jgħid u għax Kristu ma kienx jitkellem lil xajtnin u jitkellem nismorda, fi żmien ukoll kienu kapaċi jagħmlu jekk naqraw il-Vanġelu b'mod dettaljat differenza bejn persuna li hija marida u persuna li hija mxajtna. U meta Ġesu keċċa xjatin, u meta Ġesu ġie tentat mix-xitan, u meta Ġesu għamel eżorċiżmu, ma kienx qed jitħaq bina. Allura rridu ngħidu jekk ix-xitan ma jeżistix, Ġesu kien qed biżmien, u Ġesu ma ddinix biżmien, skużi. Jekk hawn xi teoloġi li rridu jgħaddu biżmien lilna, m'għandhomx għaliex. Joqogħdu jindew bil-kodba bit-turi tagħhom u jieħdu pjaċir bihom huma, imma lilna ħalna fil-kwieti, niggustaw il-verità tal-kelma ta' Alla, niftħu għajnejna t-realtà kif inhi u ngħixu l-Vanġelu kif inhu. Grazzi Father. Hawnhekk messaġġ ġej minn Mario jgħidlek Father jiena li ġejt inkellmek nhar il-ħamis li għadda li għedlek ikkonvertejt kemm ħadd pjaċir inkellmek u biex infakrek li nhar is-sibt li ġej mhux ħaninsik fit-talb tiegħi ma' Omna Marija għax sejjer Medjugorje. Father nieħu pjaċir nisimak u jekk il-mulej irid kif niġi lura nkun nixtieq nerġa' niltaqa' miegħek. Father Hayden u ngħidlek viva t-Trinità Qaddisa l-Madonna u San Giuseppe il-paċi miegħek u barikni. Nixtieq nieħu daqsxejn l-okkażjoni li dan is-Sinjur għadu kif semma l-fatt li sejjer Medjugorje se jitlob għalija napprezza ħafna li inti sejjer Medjugorje u napprezza ħafna li ħadd titlob għalija f'Medjugorje. Medjugorje nawguralek lilek u n-nies kollha li jmorru Medjugorje li ma tmorrux bħala turisti, imma tmorru verament bħala nies li tfittxu il-Alla fil-ħajja tagħkom, li tagħmlu esperjenza qawwija tal-mulej hemmhekk, anke bl-interċessjoni u bil-preżenza ta' Omna Marija. Jiena personalment mort li darbiet Medjugorje kienet esperjenza ħafna qawwija, esperjenza ħafna sabiħa għalija, kemm ta' Kristu kif ukoll ta' Marija. F'dawn il-momenti għaddejjin hekk xi kuntant diversi attakki fuq Medjugorje, anke forsi fuq persuni li kienu involuti ma' Medjugorje u forsi setu żbaljaw, però ma naħsibx li żball li seta' jagħmel xi persuna involuta f'Medjugorje għandha titfa' del ikraħ
fuq dak li qed jiġri ġewwa Medjugorje, ġifieri għandu jkollna ċerta għal noqogħdu attenti anke x'nisimgħu u x'naqraw fil-medja internazzjonali u anke lokali u l-affarijiet kif jiġu interpretati. Inħeġġeġ ħafna fuq din il-ħaġa sabiex inkunu ħafna prudenti u ħafna kawti fuq dak li nisimgħu u dak li jingħatax ħafna nies jgħidu ħafna affarijiet ma nkun jafu l-fatti eżattament kif huma. Jekk nitlob ħafna l-pellegrini kollha tmur Medjugorje sabiex tkun esperjenza verament qawwija tagħna fil-ħajja tagħkom u minn qalbi ngħidilkom tolbu għalija hemmhekk. Hawnhekk mar persuna tgħidlek Bible Alive is a monthly booklet with a very good explanation. Could leave address at Radio Marija. Xi ħaġa simili li għandna kaħna bil-Malti hija kliem il-ħajja. Ma xiex nagħmel reklam rivista tagħna Patrijiet Kabuċċini kien dija Patri Donat Spiteri llum jinsab id-dar ta' Kleru, nitlob ħafna li s-saħħtu maret ħafna lura. Illi nafaw diversi Maltin għaw xi madwar 20,000 persuna li jaqraw kliem il-ħajja li fiha Evanġel u spjega qasira ħafna kuljum għamlu għodda tajba minn dak li għandna fil-Knisja lokali eżistija wkoll. Hawnhekk Father jgħidulek proset tal-ispjegazzjoni li għamilt għadni kif smajtek tajt li nistgħu naqraw il-qari mill-internet f'liema sajt irridu nidħlu jogħġbok. Hemm diversi jekk titlu anke fil-blogspot tiegħi stess fatherhayden.blogspot.com hemm ukoll il-qari ta' kuljum issibuh ir-referenza tiegħu bl-Ingliż in-naħa tal-lemin fil-ġenb in-naħa t'isfel tas-sajt. Mela, iktar kmini fil-program semija tana batinna messaġġ dwar id-da ngħidlek il-verità l-ħadd l-estate ukoll silta mużikali li ġib li sema llum biss tgħidilna propjament din ix-xewqa illi ma nidawx iktar u l-istess semmih reġa' bat messaġġ ieħor fejn jgħidlek illi jixtieq li tajt xi kelma inti dwar dawk in-nies illi il-ħin kollu jidaw. Nixtieq ngħid din il-ħaġa ra fejn jidħol id-daħl u ħaġa nixtieq ngħid li wadnu f'mejjed. Ġifieri ma naħduwiex xi ħaġa tant komuni u normali. It-tieni ħaġa nixtieqkom tirrealizzaw illi l-midaj huwa Satana. Mhux qed ngħid li nies li daw huma xitan, imma l-midaj propju huwa Satana illi kontinwament joħodha kontra Alla. Ġifieri kieku kellna jkollna l-esperjenza tal-infern insibu persuni li qegħdin hemm jew xi jidaw letteralment jisħtu lil Alla joħduha kontra tiegħu. Ix-xitan eżistijaj iħajjarna għal dan id-dnub. Ix-xitan huwa l-għadu ta' Kristu qrajna f'din il-parabola. U allura lilna jġibna miegħu man naħa tiegħu billi ġennu noħduha kontra Kristu min jidaj qiegħed jagħmel ħaq minn Alla. Qed ipoġġi lilu nnifsu fuq Alla, qed jiġġudika lil Alla dak li qed jagħmel. Letteralment Satana li qed huwa l-akkużatur kif jurina ktib ta' Ġob kontinwament. U l-importanti li wieħed jirrealizza sfortunatament li fersin se jgħidulek fader x'vizzju. Jaqaf ftit mill-vizzju ħabibti inti kieku għandek vizzju taqbad sikkina u tibda tweġġa l-marti kollu lidek u tgħid għax vizzju. Li għandek tirraġuna għax vizzju, il-sinek huwa qawwi daq sikkina. Jiġifieri jridu niġu daqsxejn f'sensina sisti l-ewwel ħaġa. It-tieni ħaġa ma noqgħodux nitfgħu ħtija fuq in-nies, jiena meta nirrabja fader ta' mhux għax irid għax jirrabjawni. Ħadd jistirrabjak, la ħadd jirrabjak ma jfissirx li inti għandek tirrabja. Ma żewġ affarijiet differenti. Ifisser li inti titgħallem ikollok kontroll fuqek innifsek. Naħseb persuni li huma diffiċli biex jaqtaw id-dnub tad-da fil-ħajja tagħhom, jiena nirrikmanda ħafna it-talb l-imħabba u s-sawm. It-talb biex jitolbu verament il-qawwa tal-Ispirtu Santu. L-imħabba biex jarfu kemm idda joffendi verament il-qalb ta' Ġesu u l-qalb ta' Marija, allura meta tifhem li qed toffendi min tħobb u dak li jħobbok issib il-qawwa biex teħles u s-sawm għaliex Ġesu qal ċertu xjati nitkeċċew biss bit-talb u s-sawm. Tittoħodha kontra l-qawwa ta' dlamijiet, kontra l-qawwa ta' xitan u it-talb biss mhux biżejjed. Daħlu f'qalbkom din bibtijaj. It-talb biss mhux biżejjed. It-talb flimkien mas-sawm meta darba l-appost li provaw keċċu xitan u ma rnixxilhom Ġesu qalilhom dawk it-tip ta' xjati nitkeċċew biss bit-talb u bis-sawm. Mela quddiem dnubiet li aħna diffiċli naqalgħu minnhom nitolbu biss mhux biżejjed, li tqer biss mhux biżejjed. Tagħmel dan kollu però jeħtieġ ukoll il-sum. Il-qawwa tas-sawm għadna ma skoprijniex verament il-qawwa tagħha sisti u sfortunatament qegħdin warbuh fil-ġemp. Father, peress li wasalna verament lejt mim il-programm ħanaqralek il-messaġġi li għandek forsi mbagħad niġbruhom ftit kollha flimkien. Hemm xi ħadd ieħor ukoll qed jgħidilna li għandu raġel jidej ħafna u tal-biża' minżommuhom ukoll fit-talb tagħna. Father, hawnhekk hawn kelma ma nistax nifhem x'inhi. Father, li jiġri li minn fuq ma nafx leb ma jgħaddux l-infern jeżisti.
Forsi minn batinna jerġa' bat il-messaġġ b'mod ċar. Xi kultant ma nkunx nista' eżatt naqra dak il-kliem. Naraw xi ktaraw. Jitolbuna wkoll sabiex nitolbu għal persuni li se jiġu operati. Kemm jiddispjaċini meta nisma' xi ħadd jgħid bid-difetti tas-saċerdoti fil-pubbliku. Għid xi ħaġa mingħand Marija. San Franġisk meta kien jara d-difetti tas-saċerdoti SSTA ma kienx imuridhom fil-pubbliku, per kien jgħidulhom fil-privat biex jurjhom l-imħabba saħansitra, kien jgħid il-patrijiet imorru jqirru għand dawk is-saċerdoti li huma l-iktar magħrufa għal dak li judnu b'tagħhom. Araw l-imħabba lejn is-saċerdoti lejn xiex kienet twassal. Kien nagħmel ftit differenza bejn nitkellmu fuq difett ta' xi saċerdot partikolari fil-pubbliku, imma jekk ikun hemm ċerti